It-taħwit fil-proposta tal-Malta Labour Party dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma kompla joħroġ fil-beraħ fuq il-programm dis-Sett is-Sibt filgħaxija. Meta l-professur Edward Mallija li hu lecturer fl-Università ta' Malta kien mistoqsi dwar il-fatt li Muscat semma li l-Profs Mallija jindika xi żoni fejn jistgħu jsiru solar farms li qed iwiegħed li se jagħmel il-Labour, Mallija giddeb lil Muscat u ċaħat li hu indika xi postijiet. Semma Joseph Muscat li inti identifikajt xi postijiet. Jiena? Look, jiddispjaċini. Il-professur Mallija qal li minħabba li l-preview tal-proposta tal-Labour kienet qasira ħafna u ma setax jagħti opinjoni dwarha. Bil-preview kienet forsi nofsija 3/4, ma stajtx nagħti opinjoni hekk insult għal min kitibha. Barra minn hekk sostna li fil-pjan tal-Labour l-użu tal-enerġija sostenibbli permezz tar-riħ sparixxa. Issa l-problema qegħdin hekk, mela fil-pjan tal-Partit Laburista ir-riħ sparixxa. Il-professur Mallija semma kif il-pjan tal-Malta Labour Party qed jgħid li se jagħmel użu mill-vapuri, xi ħaġa li se tiswa ħafna flus, u enfasizza li Muscat għandu jkun informat iżjed f'dan ir-rigward. Joseph Muscat li f'daqqa waħda qal le x'ismu nikkonsidrawh ukoll il-pipe għal flok jiġi bil-vapur, jiġi bil-pipe. Imma nesa li jekk jiġi bil-vapur, irid ikollok regasifier, which is a very heavy and expensive piece of equipment. Se tagħmel biha di jekk jiġi bil-pipe wara, se tħallihom tisaddat. Edward Mallija qal li l-proposta tal-Labour li juża biss 20% tal-enerġija ġenerata mill-interconnector tista' ma tkunx sostenibbli. Issa, il-proposta tal-Labour li jieħdu 20% of demand minnu biss may not be sustainable. U qal li Muscat ma jitgħallem qatt u se jagħmel l-istess kif għamel Alfred Sant fl-1998. Da ma jitgħallem qatt. Alfred Sant għamel l-istess, għamel vote of confidence fuq biċċa marina. Issa da ma għalx jagħmel Ministru tal-Enerġija. Jekk dak doesn't deliver. All right. Għandu jmur il-Ministru, mhux il-Prim Ministru. Jerome Caruana Cilja għal Net News.